Ir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea jgħid ċar li l-Bank Pilatus kien qed jaħsel il-flus u l-istituzzjonijiet m'għamlux xogħolhom. Hemm xi nies li l-Prim Ministru jrid jibqa' jiddefendi u li bl-ebda rapport mhu dispost li jgħid li xi ħadd għandu jerfa' r-responsabbiltà. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Net FM. Adrian Delija qal li jekk persuna għandha ħanut meta tbieħ il-prodotti għandha l-obbligu li tagħti l-irċevuta tal-VAT lill-klijenti jew inkella teħel multi penali jew priġunerija. Imma fil-każ tal-Bank Pilatus fejn ir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea derbit ċar li kien hemm nuqqasijiet ċari minn dan il-bank ma sar xejn u ħadd mhu jġor responsabbiltà u dan meta fis-settur tas-servizzi finanzjarji hemm liġijiet ċari. Trid terfa' ir-responsabilità. Taf, Ministru taf li f'kull pajjiż tal-punent meta jiġri xi ħaġa bħal din ta' din il-gravità, il-Ministru jerfa' ir-responsabilità. Jekk mhux se terfa' responsabilità ir-responsabilità irid jerfa'ha il-Prim Ministru tiegħek. Adrian Delija qal li dan huwa attakk minn pajjiżna fuq pajjiżna, attakk mill-Gvern fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji li ma settur matul is-snin in-nies u l-professjonisti rnexxilhom isaħħu u jibnu reputazzjoni tajba. Dan meta r-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea ikkonkluda li l-awtoritajiet Maltin b'nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi ħallew il-Bank Pilatus jikser il-liġijiet Ewropej kontra l-ħasil tal-flus u meta lanqas ma nstabet dokumentazzjoni tajba fl-FIU dwar dan il-bank. Din hija xi ħaġa serjissima illi tnawwar tkisser ir-reputazzjoni ta' Malta illi ilha tinbena snin, sena wara sena, mhux biss mill-gvernijiet nazzjonalisti u minn dawk illi ħadmu f'dawn l-istituzzjonijiet, imma mill-professjonisti tagħna, minn dawk illi marru barra pajjiżna biex iġibu xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-awtoritajiet li suppost qegħdin hemm biex jipproteġu lin-nies minflok qed jinżammu ostaġġi tal-Gvern u spiċċaw imtabna b'akkużi serji kontrihom mill-entitajiet Ewropej. Huwa qal wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' jkaxkar saqajh u ma ħax id-deċiżjonijiet li kien hemm bżonn biex ir-reputazzjoni tas-settur tas-servizzi finanzjarji tiġi mħarsa sabiex jiġu salvagwardjati l-postijiet tax-xogħol tan-nies. Pratikament l-FIU saret issa il-lungamano lit moħbija tal-Gvern illi qiegħda hemm suppost biex tħares il-liġi u tiksirha hi stess. Dan għandu effett kbir u ħażin ħafna fuq il-postijiet tax-xogħol taż-żgħażagħ tal-ħaddiema tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Bank Pilatus qatt ma kellu jingħata l-liċenzja biex jaħdem minn Malta u talba tal-MFSA għar-revoka tal-liċenzja ta' dan il-bank waslet xhur tard. Dan meta l-ex chairman tal-Bank Pilatus jinsab miżmum fl-Istati Uniti u jinsab akkużat b'ħasil tal-flus li ma' akkużi ġorru pjena ta' 125 sena priġunerija. Huwa qal li għandu jiġi stabbilita l-fejn kien hemm dawn in-nuqqasijiet li sabet l-Awtorità Bankarja Ewropea fl-FIU għaliex f'pajjiż serju b'konklużjonijiet serji bħal dawn iwaslu għar-riżenji. U allura wieħed isaqsi għalfejn. Għalfejn trid tibqa' tagħmel ħsara lil Malta. Hemm xi nies illi ma jistgħux jaqgħu, hemm xi nies li l-Prim Ministru għal kwalunkwe kost irid isalva, hemm xi nies li huma ripwest il-Prim Ministru li bl-ebda mod u bl-ebda ħaġa u bl-ebda rapport huwa dispost illi jgħid illi għandha tintrefa' r-responsabilità. Adrian Delija temm jgħid li issa n-nies qed jistennew li tintrefa' responsabilità politika għax Malta ma tistax tiqpa' tistenna aktar relazzjoni li tkun effettiva għaliex inkella se ssir aktar ħsara li reputazzjoni tal-pajjiż u aktar ħsara li reputazzjoni tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna.